Il-Professur Ellen Dejdun, membru li jirrappreżenta l-għaqdiet ambjentali fuq il-Bord tal-Awtorità Maltija għall-Ambjent u r-Riżorsi, iddikjara li l-vot tiegħu favur il-permessi għall-impjant tal-gass kien imnebbaħ mill-impatt pożittiv li se jkun hemm fuq il-kwalità tal-arja. F'kummenti ma' The Malta Independent, Ellen Dejdun qal li se jispiċċaw 3,000 tunnellata ta' skart perikolus li s-soltu jinġabar u jkun esportat. Fil-waqt li meta mistoqsi dwar tniġġis fil-baħar, qal li saru argumenti esaġerati minn nies li mhumiex esperti. Qal li ż-żona hija diġà milquta u li hemm ħafna affarijiet x'wieħed iżomm f'perspettiva għax iż-żona tħarbtet bix-xogħol li sar fuq l-ewwel power station ta' Dellimara u l-impatt ma jistax ikun għar. Qal li daħal għall-laqgħa ta' tnejn b'moħħ miftuħ u rrid ikun ċert li kollox qed ikun ikkunsidrat. Qal li mill-preżentazzjonijiet li saru jirriżulta li r-riski kienu kkunsidrati. Ellen Dejdun qal li r-riski li jista' jkun hemm huma aċċettabbli u b'referenza lejn l-argumenti tal-Inġinier Arthur Chantar u l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Enfenek, Dejdun qal li fil-laqgħa dawn ir-riski kienu miżinterpretati. Fuq kollox Dejdun kellu dikjarazzjoni ċara. Iktar ma naħseb dwar id-deċiżjoni tiegħu, iktar jien konvint li għamilt id-deċiżjoni t-tajba għall-eks kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew.